Permezz ta' avviż legali ġie projbit il-beħ u l-konsum ta' prodotti tal-HHC u sustanzi li joħorġu minna. L-HHC hi sustanza semi-sintetika li tintuża biex tissimilizza l-effett ta' THC li jinstab fil-kannabis. Bekk l-HHC m'għandux jaqsam mal-kannabis. F'konferenza tal-aħbarijiet ġie spjegat kif l-HHC ma kienx regolat bil-liġi u bekk kienet ikun hemm abbuż anke fejn jidħol ipakkeġġjar bi ftit informazzjoni. Intqal kif ir-riżulta li fis-suq kienu qed jinbijaw qatt ta' prodotti reklamati b'mod qarrieq biex jiġbdu b'mod partikolari lajn tal-minuri f'ħelu bħal lollipops kif ukoll vapes. Din il-projbizzjoni saret wara konsultazzjoni ma' esperti fil-qasam. Għaldaqstant dan l-avviż legali se jkun qiegħed jipprojbixxi l-konsum ta' dawn il-prodotti b'risq is-saħħa pubblika. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità l-Użu Responsabbli tal-Kannabis, Joe Renovella, spjega kif dawn il-prodotti ma jaffettwawx dawk li jkunu mibjuwejn mill-assoċjazzjonijiet liċenzjati li operaw taħt qafas legali stringenti. Il-prodotti tal-HHC li konna din naraw jinbijaw fil-ħwienet kummerċali qatt ma kienu jinbijaw jew jiġu distribwiti min-naħa tal-assoċjazzjonijiet li huma liċenzjati min-naħa tal-Arok. Anzi, addirittura l-assoċjazzjonijiet li huma liċenzjati mill-Arok għandhom joperaw f'qafas leġislattiv regolamenti stringenti purament u speċjalment biex jipproteġu anke l-itfal minuri. Intqal ukoll kif il-prodotti li diġà huma fis-suq se jiġu konfiskati. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli mir-riformi Rebecca Buttigieg innotat l-importanza ta' din il-projbizzjoni bilgħal li tkompli tkun imħarsa s-saħħa pubblika u tibqa' tiġi rispettata liġi li ddikriminalizzat l-użu responsabbli tal-kannabis. Fl-aħħar mill-aħħar l-għan ewlien tar-riforma għall-użu responsabbli tal-kannabis kienet li nipproteġu l-individwu u dak li qed nagħmlu b'din l-emenda legali. L-HHC huwa sustanza perikoluża ħafna u għaldaqstant ħassejna ħtieġa li dawn il-prodotti jiġu projbiti anke sabiex nissalvagwardjaw is-saħħa tat-tfal.